L-ar flagella l-Furjaniżi kien fl-aħħar gwerra l-Knisja Arċipretali ta' San Publiju soffrit ħsarat kbar kien April 1942 l-attakki mill-ajru ma ġabulix ħnina. Din il-Knisja li tagħti fuq il-fetħa tal-Fosos hija storika. Ma' żmien qamet fuq saqajja u dil-ġimgħa tħabbar ukoll investiment fir-restawr tal-faċċata u sistema ta' dawl ġdid ta' din il-Knisja. L-investiment ħabbar mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u mill-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici. Il-Ministru Camilleri enfasizza li l-proġett huwa riflessjoni tal-impenn tal-Gvern li jinvesti direttament fil-qalba tal-komunitajiet. Il-Ministru Bonnici qal li l-proġett jingħaqad ma' kullana ta' għajnuniet oħra li jingħataw lil diversi parroċċi u kappelli mferxa madwar Malta. Appuntament storiku illi il-ħolma ta' kull Furjaniż u Furjaniża ħassir realtà. Għaliex issa li akkwistajna l-fondi neċessarji ix-xogħol fuq ir-restawr tal-faċċata jista' jibda u għalhekk ħanistgħu naraw il-qudiem il-ġmiel li din il-faċċata għandha permezz tar-restawr. U mbagħad anki jekk Alla jrid anki bid-dawl professjonali li ħajkonna. Il-Furjana saret parroċċa fil-5 ta' Marzu 1844. L-lum hija ġurnata ta' fer kbir ġewwa l-Furjana minħabba tal-investiment massiġġ li se jsir fil-restawr tal-faċċata tagħna u mhux biss fil-restawr imma l-ħolma ta' ħafna l u l-frontispizju bl-iskultura li kien hemm ta' qabel il-gwerra ħasseħħ ukoll. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Paceros għalli permezz ta' dil-lotja ġeneruża se tiġi restawrata u mnatfa l-faċċata ta' dan it-tempju majestus, inkluż il-portiku neoklassiku, il-frontispizju li se jiġi mnaqqax mill-ġdid fil-ġebla Maltija u l-Kampnari.